Inselmilkom u nistedinkom għal 131 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Anki fin-natura, ir-rieħ jista' jkollu diversi qawwiet, għandna rrifnu, għandna r-rieħ ta' sija kif ngħidu bil-Malti li jnaddaf hija, u għandna żiffa ħelwa illi fis-sajf sħun tifriskak. Ir-rieħ, iż-żiffa spiss fl-iskrittura huma simbolu tal-qawwa u tal-ħlewwa tal-Ispiritu Santu, ta' dak illi fil-kredu aħna nistqarru huwa l-mulej li jagħti l-ħajja. Ġibu quddiem għajnejkom pereżempju l-ewwel paġna tal-iskrittura l-Ispiritu Talla daqs li kieku rieħ jittajjar fuq il-wiċċ tal-art, żiffa ħelwa imma qawwija għax tagħti l-ħajja għax marbuta intimament mal-kelma qawwija li toħloq ta' Alla l-imbierek. Jew ġibu quddiem għajnejkom l-ewwel qari ta' din il-festa kbira ta' Pentekoste. Ir-rieħ qawwi li jdur maċ-ċenaklu u li jimla l-moħħ, il-qalb, l-eżistenza kollha tal-Apostli u Marija miġbura flimkien fit-talb illi fil-veru sens tal-kelma bil-qawwa tal-Ispiritu Santu li jinżel fuqhom isiru ħolqien ġdid, jintlibsu b'qawwa ġdida. Jew nistgħu nġibu wkoll quddiem għajnejna l-ġmiel tal-Vanġelu Ġesu il-xoxt nhar l-ewwel ħadd ilgħid fil-għaxija li mhux biss jimla bil-ferħ il-qlub tad-dixxipli miġburin imbeżza, imsakrin fiċ-ċenaklu bil-bibien magħluqa, imma x'injawguralhom il-paċi jonfoħ fuqhom. Siffa ħelwa, nifs li jagħti l-ħajja, tant li mallem seta' jgħid ħudu l-Ispiritu Santu, ħudu l-Ispiritu Santu. Qed niċċelebraw din il-festa kbira ta' Pentekoste, il-Knisja li titwielet bil-qawwa tal-Ispiritu Santu, li tfakkarna li aħna wkoll twelidna mill-ġdid bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Tfakkarna wkoll li anki llum f'kull talba li nagħmlu, f'kull sagrament li niċċelebraw, f'kull kelma tal-Alla li nisimgħu, qed nerġgħu niġġeddu b'din iż-żiffa ħelwa tal-Ispiritu Santu. Dan ir-rieħ qawwi li safina u li jqaddisna. Ejja Spiritu Qaddis u ġeddet il-wiċċ tal-art. Inselmilkom u l-mulej jagħtikom is-slim tiegħu.